Skont l-MEA il-pagi qed jolew persentaġġ akbar minn kemm qed togħla l-produzzjoni, b'riskju kbir li jkollna dak li jissejjaħ wage price spiral li eventwalment iwassal għal żieda sostanzjali fil-prezzijiet, għalhekk jeħtieġ azzjoni urġenti dwar iż-żieda enormi fil-popolazzjoni u li jkollna ħaddiema ta' kwalità. Għandek wage inflation illi tiżvoq il-produttività, dik hija inkwetanti għaliex ħafna kumpaniji rrapportaw illi biex iżommu biex jattiraw in-nies li jaħdmu magħhom qed ikollhom jagħtu żidiet fil-pagi illi mhux li ma jaffordjawx, imma li qegħdin naqsu l-kompetittività tal-organizzazzjoni tagħhom. Dik mhijiex ħaġa li sostenibbli fit-tul. Dan intqal mill-MEA wara li l-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem ppreżentati r-riżultati ta' sħarriġ li sar bejn is-7 u l-24 ta' Lulju u li jitfa' dawl fuq l-isfidi li qed iġibu magħhom il-ħaddiema barranin. Bl-MEA tgħid li ħaddiema barranin għandhom tendenza li jbidlu l-post fejn jaħdmu b'mod frikwenti ħafna u dan iwassal għal effetti fuq il-produzzjoni. Id-Direttur Ġenerali tal-MEA appella għal strateġija nazzjonali biex natrattaw attività ekonomika ta' valur u mhux ekonomija li tiddependi biss fuq in-numri. Waqt l-istqar li żieda fil-popolazzjoni qed titfa' pressjoni fuq ċertu oqsma kruċjali u servizzi fosthom l-isptar u l-provvista tad-dawl. Ma rridux li jkollok żieda fil-popolazzjoni b'tali mod u din ilna nitkellmu fuq aħna bħala MEA illi mbagħad ikollok pressures kif qed naraw fuq l-infrastruttura. Illi jekk inti ħatajt isma' jiena ħanippjana illi jkollok ċertu ammont ta' nies li jgħixu f'Malta, tibda minn isfel u titla' l fuq mhux il-kontra. L-MEA appellat għall-investiment akbar fl-edukazzjoni kif ukoll inizjattivi biex il-pensjonanti jibqgħu jaħdmu wara l-età tal-irtirar. Mhux qed ngħid li tisforza xi ħadd joħroġ jaħdem wara l-irtirar, din enfasizzaw qed ngħidu li tola l-età tal-irtirar jew li jkollhom jaħdmu, ma li toffri opportunitajiet u inċentivi, anke inċentivi fiskali, bħal pereżempju tnaqqis fuq il-tassazzjoni tal-pensjoni, jew inkella li wieħed jista' jekk jieħu l-pensjoni ta' 61 jew intitolat għal pensjoni ta' 61 jekk jibqa' jaħdem ma jitlifix kollha, illi bekk dak li jkun iktar iħoss il-ħajra illi jaħdem. Intant l-istħarriġ tal-MEA wera li 6% tan-negozji iħadmu magħhom xi ħaddiema bil-paga minima, filwaqt li 11% tan-negozji f'pajjiżna għandhom impjegati li jitħallsu b'anqas minn 200 euro fil-ġimgħa.